Il-mistoqsija oħt il-għerf. Kull nhar ta' Ħadd, meta l-papà ma kienx ikun xogħol, kien jintefa' fuq is-siġġu fil-kamra tal-ikel jaqra l-gazzetta. Waqt li l-mamà tibda ssajjar għall-ikla ta' nofsinhar. Ma kienx jonqos li ta' kull ġimgħa il-papà jagħmel it-tisliba li kien isib fuq il-gazzetta? Kulħadd kien jispiċċa jagħmilha miegħu għaliex huwa u jaħseb kien joqgħod jirrepeti x'hemm miktub. Meta jeħel f'xi tweġiba, arah idur lejn il-mamà u jsaqsija ta' fi xi. Pinu kien joqgħod jgħin lill-mamà issajjar. Kull darba li l-papà jistaqsi xi ħaġa lill-mamà, Pinu kien idur lejh u jiddieħak bih, illi ma kienx jaf jirrispondi l-mistoqsija waħdu. Il-papà ma tantx kien jieħu għalih u kien jgħidlu li l-mistoqsija oħt il-għerf. Iżda Pinu jidħak kien ikun u jidħak kien jibqa'. Darba waħda, Pinu ġie lura mill-iskola b'ħafna dwejjaq. Il-mamà malli fetħitlu staqsitu x'kien ġralu. Pinu poġġa bil-qiegħda fil-kamra tal-ikel, neħħa l-basket minn fuq daru u fetaħ il-pitazz tal-Ingliż. Malli jurih lill-mamà qabad jibki għaliex l-għalliema ma kienitx tagħtu marki. Il-mamà staqsitu x'kienet ir-raġuni u hu qalilha illi ma kienx fehem lill-għalliema waqt li kienet qiegħda tispjega l-grammatika tal-Ingliż fil-klassi u staħa jistaqsija terġa' tirrepetilu. Għalhekk iddeċida illi ma jniżżel xejn, bir-riżultat illi ma ħa ebda marka. Ommu fakritu x'kien jgħid il-papà kemm huwa tajjeb illi wieħed jistaqsi u poġġiet bil-qiegħda ħdejh sabiex tfehmu ftit il-grammatika. Pinu ma ddejjaqx jistaqsija lill-mamà u hi bil-paċenzja kollha għadet ħdejh sakemm lesta x-xogħol illi kellu jagħmel. Malli wasal l-għada, Pinu ġie lura mill-iskola bit-tbissima kbira u wera lill-mamà illi kien ġab kollox tajjeb. L-għalliema waħlitlu stilla fuq il-pitazz. Kemm kellu raġun il-papà meta qal li l-mistoqsija oħt il-għerf? Tifsira. Jekk ma tkunx taf it-tifsira ta' xi ħaġa, l-aħjar huwa li tistaqsi. Jekk wieħed jistaqsi, jista' jikseb l-informazzjoni meħtieġa u b'hekk jitgħallem aktar.